Inselmilkom. Illum it-tlieta 7 ta' Settembru nilqakom għal qudiesa u Rożarju u mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-Evanġelju tal-lum jagħtina ikona ta' Ġesu jitlob. Qabel ma għażel l-12 u qabel ma għamel diversi mirakli, Ġesu għadda lejl jitlob. Dan jurina li bħala dixxipli ta' Ġesu ma nistgħux ngħixu ħajjitna mingħajr ma nitolbu kuljum. Ġesu, fakkarni dejjem li mingħajrek ma jien xejn. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ippermettu li nagħmel nota kważi personali għax nixtieq nagħmel tislima personali u speċjali lil membri kollha tal-Legion of Mary, tal-Leġjun ta' Marija, li twaqqfet din l-għaqda tal-lajċi kattoliċi propju 100 sena ilu bħallum fis-7 ta' Settembru 1921, fosthom kien hemm Frank Duff, magħruf ukoll bħala il-fund oħrajn ġewwa Dublin, l-Irlanda u xterdet mad-dinja anke f'Malta. Il-Legion of Mary mhux biss ixxeret id-devozzjoni vera li Marija skont l-ispiritwalità ta' San Luigi Maria Grignon de Montfort, imma wkoll għandha diversi nies li jitolbu r-Rożarju kuljum u jagħmlu anke it-talba li jgħidu l-Tessera Legionis, imma tħaddem l-appostolat mat-talb. U aħna għandna diversi għaqdiet fil-Gżejjer tagħna, imma llum xtaqt insemmi li Legion of Mary propju fl-ewwel ċentinarju mit-twaqqif tagħhom. Nitolbu għalihom daw il-membri, ħafna minnhom illum forsi anzjani, imma ukoll f'xi parroċċi gruppi ta' żgħażagħ li qed ikomplu l-esperjenza tal-Legion of Mary u nitolbu biex din l-esperjenza ta' talb u apostolat fost il-lajċi tkompli tikber fil-Knisja. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla kif smajtu llum il-Ġesu se naraw jitlob. Aħna nitolbu maħfra b'mod speċjali fil-bidu tal-qudiesa ta' kemm il-darba f'ħajjitna traskurajna t-talb. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna li mħabba lejn ismek. U għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li jutajjeb fina u tħarisulna bit-ħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, intom ilqajtu lil Kristu Ġesu inmulej. Ejxu mela maqudin miegħu. Niżlu għeruqkom fih u ibnu l-ħajja tagħkom fuqu. Issaħħu fil-fidi kif tallimtu u mtlew bil-gratitudni. Qisu li ħadd ma jassarkom filosofija u kliem qarrieq u ferrieħ skont dak li hu ġej mid-nedmin, skont il-prinċipji tad-dinja u mhux ta' Kristu. Fih hemm tagħmar il-milja sħiħa ta' divinità fil-ġisem u intom maqudin kif intom miegħu għandkom sem minn milja tiegħu u li hu r-ras tal-prinċipati u s-setat kollha. Fih intom kontu ċirkonċiżi, mhux biċ-ċirkonċiżjoni bidejn id-nedmin, imma biċ-ċirkonċiżjoni ta' Kristu li biha intom inżajtu mill-ġisem ta' dnub.
Intfintu miegħu bil-mamudija u rxuxtajtu miegħu permezz tal-fidi tagħkom fil-qawwa ta' Alla li qajmu mill-imwiet. Kontu mejta minħabba dnubietkom u għax ma kellkomx iċ-ċirkonċiżjoni f'ġisimkom. Imma issa Alla tagħkom il-ħajja flimkien ma' Kristu. Ħaffrilna dnubietna kollha. Ħassar il-kont tad-dejn li kellna bl-obbligi li kien hemm kontrina. Neħħih min-nofs u samru mas-salib. Nezza il-prinċipati u s-setat u għamel wirja quddiem id-dinja u karkarhom warajh fit-trionf tiegħu bi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Flimkien twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum irrid inbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Flimkien twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum ma jadab u kollu tiba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Flimkien twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Kull ma milt inrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Flimkien twajjeb ma' kulħadd il-mulej. Jiena żilt lilkom jgħid il-mulej u ħtartkom x'tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Mela darba fost l-oħrajn Ġesu ħareġ lejn l-oljiet biex jitlob u għadda l-lejl fit-talb lill-Alla. Meta sebaħ sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli. Xmun li semmih Pietru uħu Ħindri, Ġagbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tumas, Ġagbu ta' Elfew, Xmun l-imħeġġeġ, Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad ittradih. Imbagħad niżel magħhom u waqaf f'wita. Flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalem u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirti imniżża kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bidna. Il-grupp tal-Apostli huwa ċar ħafna f'din is-silta mill-Vanġelu ta' San Luqa li joħorġu mill-qalb ta' Ġesu imma wkoll joħorġu mit-talb tiegħu. Aħna li nitolbu li nkunu fidili lejn Ġesu lejn il-Knisja tiegħu mibnija fuq is-sisien li huma l-Apostli. Għandna bżonn nitgħallmu din il-lezzjoni sabiħa li għatina il-mulej. Jekk il-mulej ma jibnix id-dar għalxejn jitħabtu l-bennejja. Jekk il-mulej ma jħarisx il-belt għalxejn jisru il-assisa. Is-Salm 126 jallimna b'daw iż-żewġ tiġbijat, il-bini ta' dar
il-ħarsien ta' belt li Alla jrid ikun li jibni u jħares. Alla jrid ikun li jibni l-Knisja li jħarisha li jseddaqa. Waħna jekk iridu nkunu fidili lejn il-Knisja, iridu nkunu ħaġa waħda ma' Ġesu. Għażel 12 għażilhom bnedmin dgħajfa. Meta ġie l-mument ta' prova mit-12 wieħed biss baqa' miegħu sal-aħħar nifs ta' ħajtu. Ġwanni, l-oħrajn telquh, Pietru ċaħdu, Ġuda l-Iskarjota tradih. Dawn huma l-Apostli. Apparti Ġuda l-Iskarjota li miskin spiċċa ħażin, kollha nagħmluhom festa. U ħafna drabi ninsew waqt li qed iżżeffnuhom f'xi statwa sabiħa waqt il-festa li dawn midinbin bħalna. Il-mulej xeħed il-ħarsa tiegħu taħnina fuqhom, frott it-talb tiegħu. Ma setax jagħżel oħrajn, naħseb li seta' jien, imma għażel lilhom. Għaliex kif jgħidilna San Luqa, sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li sejħilhom isemmihom Apostli. Mela l-ewwel kienu dixxipli, jimxu wara l-mulej, jitalmu minnu jisimgħuh. Imbagħad saru mibgħuta għax Apostli hekk tfisser, ġejja minn il-verb bil-Grik apostolejn li tfisser tibat. Apostlu huwa il-mibgħut. Ġesu wara li jażel dan il-grupp ta' 12 li huma l-Apostli jinżel magħhom ma' dawn l-Apostli u jkompli il-missjoni tiegħu ta' tagħlim. Ħafna nies ġejjin minn diversi inħawi tal-Ludija, Ġerusalem, ix-xtajta ta' Tiru, Sidon, marru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mar tagħhom. Imbagħad hemm ukoll dettal sabiħ li l-kotra kienet tfittex li tmissu kull min minnu minn Ġesu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq. Aħna nistgħu ngħidu li l-esperjenza li nisimgħu l-Ġesu li nfiequ mill-mar tagħna li aħna nistgħu immissuh u allura nkunu f'kuntatt ma' din l-qawwa straordinarja tiegħu, din l-ħaġa għadha tgħix fil-Knisja permezz tal-Apostli, is-suċċessuri tagħhom, fis-sagramenti tal-Knisja. Il-Qudiesa tiġbor ħafna minn dan kollu, aħna nisemmu il-kelma tal-Alla, fil-bidu tal-Qudiesa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna, innutaw is-saċerdot kemm il-darba jitlob maħfra għad-dnubiet tagħna l-koll imma wkoll tiegħu personali. Mhux biss qabel it-qarbin imma matul il-Qudiesa kollha. U fl-istess ħin Ġesu poġġa s-sagrament tal-qrar biex iwassal il-fejqan spiritwali tiegħu. U fit-qarbin aħna mhux biss immissu lil Ġesu imma jiġi fina fil-qalb tagħna, isir l-ikel tas-sema għalina. Nirringrazzjaw il-mulej tad-don li tagħna ta' daw it-12 l-Apostlu, miflok Ġuda Iskarjota mbagħad daħal Mattija wara itluħ is-sema tal-mulej u baqgħu 12. Aħna ħafna drabi miflok il-Mattija insemmu lil San Pawl l-Apostlu missierna wkoll kien magħżul Apostlu direttament minn Ġesu mibgħut u fil-każ ta' Pawlu mibgħut għandna biex ilaqqana ma' Ġesu. Ejjew nitolbu ħafna llum għall-membri kollha tal-Legion of Mary waqt li nifirħulhom fl-ewwel ċentinarju mit-twaqqif ta' din l-għaqda għażiża għal Maltin u l-Awċin ukoll.
U nitolbu ħafna għas-suċċessuri tal-Apostli aħna l-isfijiet mibgħuta magħżula minn Ġesu biex inkunu s-suċċessuri ta' da l-grupp ta' 12. Magħżula wkoll midinbin. Nitolbu l-mulej li ħadd minna ma jispiċċa ħażin, tifhmuni x'irrid ngħid. Imma aħna dejjem midinbin li għandna bżonn il-ħniena il-ħarsa ta' modrija ta' Ġesu. Nitolbu għall-isfijiet kollha tal-Knisja, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nagħmlu talba personali ħafna u anke kulħadd għall-morda kollha li nafu. Forsi xi ħadd ma nafx waqa' u weġġa' spallejh jew inkella xi ħadd għandu xi marda serja. Il-kol kemm aħna jekk inħarsu ftit lejn il-contacts li għandna fuq il-mobile tagħna nsibu xi ħadd li għandu bżonn it-talb għax huwa marit. U allura tajjeb nitolbu ħafna għall-morda u nitolbu li Ġesu jmisshom bil-fejqan tiegħu, b'mod speċjali l-fejqan spiritwali. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat, f'dawn l-aħħar ġranet, familjari tagħna u mhumiex, ħbieb tagħna u mhumiex. Kuljum il-mulej isejjaħ għandu eluf ta' nies madwar id-dinja u f'kull qudiesa nitolbu għall-mejtin kollha tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għad-din is-sitwazzjoni tal-COVID-19 mod speċjali biex il-pajjiżi sinjuri inkluż aħna li għandna l-vaċċin ikonna wkoll il-ġenerożità li nieħdu ħsieb ta' nfusna. Imma wkoll naqsmu il-ġid li għandna li huwa s-saħħa wkoll u l-vaċċin ma' min m'għandux biex jixtrih. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej taqlanna l-grazzi kollha li tassew għandna bżonn, tħarisna, tberikna u tagħtina l-paċi tiegħek bi Kristu Sina. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta aħna nagħtu ġieħ kif jixraq lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dan il-misteru qaddis bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li jinbattunna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddissin kollha inxandu l-glorja tiegħek
u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Inħabru l-mewt dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Khobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu.
int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet ta' d-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti titma' lill-fidili tiegħek u tajjixhom bl-ikel tal-kelma tiegħek u bis-sagramenti tas-sema. Għamel li bis-saħħa ta' donji kbar mod jalinna minn ibnek il-għażiż aħna nimxu l-qudiem sa ma nissieħbu għal dejjem miegħu fil-ħajja tiegħu u li għaxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju għalina l-isfijiet kollha madwar id-dinja
U nitolbu wkoll ħafna għal morda eżis kollha tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-araq tad-dem. Missierna li inti bismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fit-tieni misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti bismewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-batija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie koronat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawijiet titqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jibda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija Slima tal-mewtana lik amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawijiet titqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jibda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib issa ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima lik amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija Slima tal-mewtana lik amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima amen. lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bismewwiet, tqaddis ismek tiġi saltnatik. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-dubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikkunolf u f'dan il-wid ta' dmuħ. Jagħmilha avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turfnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina Qaddishom Malla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Għatihom Amen. mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jistriħu jiddifuqhom. fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal tana, Kristu il-qattal Missier eternalla, Hen Iben għalina. Alla li fdejt id-dinja, Hen għalina. Spiritu Qaddis Alla, Hen għalina. Trinità Qaddis Alla wieħed, Hen għalina. imqazza Marija, Itlop għalina. imqazza Om Alla, Itlop għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlop għalina. Om ta' Kristu, Itlop għalina. Om il-Knisja, Itlop Om għalina. tal-ħnina, Itlop Om għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlop għalina. Om muxebba, Itlop għalina. Om it-tama, Itlop għalina. Om li żiet safja, Itlop Om għalina. li żiet nadifa, Itlop għalina. Om bla teba, Itlop għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlop għalina. Om tal-ħaġa, Itlop għalina. Om tal-parir tajjeb, Itlop għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlop għalina. Om ta' min salvana, Itlop għalina. xebba kollu kaqal, Itlop għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlop għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlop għalina. xebba kollok seta, Itlop għalina. xebba kollok ħnina, Itlop għalina. xebba dejjem marbuta ma'Alla. Itlop għalina.
mera tal-Lusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-appostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, Ħenna nina. jitlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċezzjoni tal-imqazza glorjuża Marija den Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu li tħollalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tal-la fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, l-ħnina, l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla
imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-Imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Għada fil-festa ta' twelid tal-Verġini Marija fid-9 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra quddisa mill-Bażilika Minuri tal-Isla iddedikata lil Marija Bambina. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba.